345 każ ġdid ta' koronavirus f'Malta u It-tieni l-akbar ammont ta' każi ġodda sa' mill-bidu tal-pandemija sena ilu. Dan ifisser li fl-ewwel sittim ta' Marzu rajna 1734 każ ġdid. Il-każi attivi issa jammontaw għal nomri rekord li pajizna għet jesperienza ġurnata wara oħra. Sfortunatament, zgur li mux triq li għal badna l-Prim Ministru Robert Abe naftit ta' xurilu. badna sew it-triq li ser toħodna l-ura lejn il-normali ta' kifna fuwa. Samarzu, irrit li nkunur kuprajna sew. Permetz ta' post fuq Facebook l-autoritajiet ta' saħħa ħabru li fl-aħħar li mwiet bil-Covid-19 żdiedu għal 329 meta tilfet ħajjieta mara ta' 88 sena fl-isptar Mater Dei din kienet is 16 il fatalità fl-aħħar ġimgħa. Dawn l-aħbarijiet u huma totalment il-kontra ta' dak li qal il-Prim Ministru ftit ta' Xurilu. L-istatistika turi moċar ħafna illi l-Covid hija warajna. Prim Ministru li minkejja li mhux jiskuża ruħu għad tiegħu tal-mewġ fil-baħar li ninsabu f'ġenna u li qed ngħixu f'normalità, issa qed jammetti li ma jafx x'se jiġri. X'se jkun qed l-ġimgħa id dieħla jien ma nistax nagħti garanzija Kien Robert Abela stess li ftit tanxurilu xurilu f'nofs pandemija għal dan id-diskors. Ħafna jgħidu ma’ jgħidu ma' xjonqos jinqala. Ħallu ħajnqala. Ħallu għal iktar. Issa, et jajt li dak li talab biex jinqala ħolo pressjoni li kisritu. Til pressjoni enormi, ara taħsbu li miex pressjoni li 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 l-ewel wieħed kisritni f'daw l-axħar xur. Intant bxorti tajba fl-axħar sijat fi 193 persona biex bek minn total ta' 24.216 il-kas f'sena sena fi u total ta' 24.484 persona. Fl-ħar ta' għata uftit inqas asmin vaċin bin asmin 1000 minnom ikunu personi li ħadu t-tini donza biex beksissa f-pajizna u ma il-personi mlaqma b-mod sħiħ għal-kontra l-Covid-19. Matul il-ġurnata ta' s-sebt net news irċiva rapporti li komplit t il-pressjoni fuq ċentri ta' s-saxħa u l kliniċi lokali e kif mat il-listi ta' dawk li suppost kellom jihdu t il tal-Covid. Persuni li jaħdmu fil li d tal-gvern sara stress zejiet fuq s sistema kolla. Apparti minnek, posta personi konferma u l-Istonia li ħareċ net news numru ta' ġranet ilu rigward individu li għet jirċivu appuntamenti doppji biex jihdut t ima